Merhaba. Bonjour Ekolhard. Nasser plan is now to be do at the meeting. Mir au kom mano, rinraċjawkom, tal-jorbkom fina domana, jena wendi deċelis, fimki mal-kollegi tijaj Daniela Xikluna u Kita Kwilina, għankunu għedin nuru ftit f'dan il-webinar. Kifu għet jista juża l-class notebook li huwa feature li għanna fl-MS Teams biex itejjeb l-esperjenza ta' t-talim tal-istudenti tiegħu. Tajjeb li nfakru li din hija sessjoni waħda minn set ta' sessions li aħna konna qegħdin nofru matul dan ix-xahar kemm għall-alli ma' ġenituri u anke għall-istudenti. Biex nibdew nitkellmu ftit fuq il-class notebook, tajjeb li nsemmu li meta aħna noħolqu noħolqu class team, awtomatikament ikolli il-class notebook feature ġottin tiegħi. Fiż-żewġ sessions li għaddew tkellimna nhar it-tnejn tkellimna fuq il-class team, kif noħloq class team u kif nista' nużah. L-erba' rajna kif nista' jiena nagħti assignment fl-MS Teams klassi tiegħi u kif nikkorreġi u nagħti l-feedback. Illum se naraw feature oħra li torbod sajjeb ħafna mal-assignment feature li hija il-class notebook. Tajjeb, il-class notebook tajjeb li nsemmi li jkun hemmhekk però mbagħad irid jiġi ssettjat u aħna se nuru dan kollu fis-session tal-lum. Mela, jekk nista' nixxerja ftit il-PowerPoint magħkom. Mela, f'din is-session l-iskop huwa li naraw x'inhu dan il-class notebook, kif wieħed bħala għallim jista' jissettja il-class notebook tiegħu fl-MS Teams. X-sections ikollu by default il-class notebook, u mbagħad ovvjament wieħed jista' jżid sections oħra. Kif se nżidu l-kontenut ġol class notebook, hemm anki mod kif nagħmel kontenut li narah jiena biss u kontenut li jarawh l-istudenti. U finalment se nuri ftit ukoll li bil-class notebook aħna nistgħu nagħtu task, nista' nagħti assignment, nista' nikkorreġi u nista' anki nagħti feedback fuq dak ix-xogħol. Okej. Tajjeb ukoll li nsemmi li għalkemm jiena se nuri l-class notebook minn ġol MS Teams l-istess bħal diversi apps oħrajn tal-Microsoft, il-class notebook jista' jiġi aċċessat b'mod separat mill-MS Teams. Però aħna fis-session tal-lum se nkunu qed nuru kif tużah minn ġol MS Teams, anke minħabba li għax hemm xi vantaġġi li jkollok over li inti tużah bħala app separat. Okej? X'inhu dan il-class notebook? Hawnhekk fil-ġemm inkludejt anke screenshots ta' kif jidher dal-class notebook. Dal-class notebook qisu għandi file kif konna b'mod tradizzjonali kien ikolli file nista' nqalleb ġo fih, konna norganizzahom bid-dividers, eċċetera, hawnhekk se jkolli l-istess. Il-class notebook li għandu iżjed minn file tradizzjonali għaliex jiena ġo fih stess fil-fatt fl-screenshot jidher għandi spazju kollaborattiv il-collaboration space li hemmhekk nista' ndaħħal l-istudenti u jikkollaboraw fuq biċċa xogħol. Ovvjament kulħadd se jkun qed juża xi tip ta' device biex jaċċessa dan il-notebook. U anke se nkun qed għandi isu spazju għall-istudenti tiegħi fejn jien nista' npoġġi materjal, spazju diġitali tintendi, fejn nista' npoġġi materjal, noħloq assignment, nagħti tasks, nikkoreġi x-xogħol tagħhom. Hawnhekk għandna video qasir li issa mbagħad fl-aħħar meta aħna nispjegaw li ħanibgħatulkom email dan il-video ninkludih anke fl-email li jagħti qisu a quick overview tal-class notebook. Alright, mela dan il-class notebook qisu għandi notebook forma ta' file maqsum sections differenti li jien nista' npoġġi materjal kemm għalija u anke għall-istudenti. Issa se nitkellem ftit iżjed fid-dettall fuq il-class notebook, tajjeb. Naddim mill-ewwel biex immur fit-teams tiegħi biex jiena nurikom l-eżempju minn hemmhekk. Skużawni sa kemm nidħol ftit fit-team. Okej, mela tiftakru d-darba l-oħra fis-session għal minn attenda l-ewwel żewġ sessions aħna konna qed nużaw dan it-team.
għadna li għan fuq ikolli numru ta' tabs. Wen tista terġa' tixxerja l-iskrin? Skużani, mela. Okay. Konna għadna, thank you, li għawnek għaw fuq għandi numru ta' tabs u konna spiegajnijom, pero meta wasalna l-klas notebook għadnilkom bi kem session għalija fil-fat se naraw għallu. Mela, meta jinni klikja fuq klas notebook. Għawnek se jgħidli li l-klas notebook tiegħi għadu mhux lest fil-fatt irridu nissettjaw u jiena se nagħmilha quddiemkom biex intom taraw li huwa pjuttost faċli biex wieħed jissettja dan il-klas notebook. Kull ma rrid nagħmel nafas hawnhekk fuq setup OneNote class notebook. Ħan issettja a blank notebook, all right? Biex nixtieq li jkollna notebook ġdid. U hawnhekk mill-ewwel qed jgħidlek li l-notebook tiegħek se jkollu dawn is-sections kreati by default. Qed jafsak, qed jinformak. Okay. Kemm nafas next. Qed jistaqsini issa dwar in-notebook tal-istudenti, għax flimkien ġo dan in-notebook se jkolli anke notebook individwali issa nitkellem dwaru. Għalissa nissuġġerilkom li dawn is-sections se nħallihom kif inhuma ħalli ma nfixkilx, right? Għandek sections li diġa issettjati u tista' żżid sections intim ukoll. Però għalissa biex ma nfixkilx se nħalli kollox kif inhu. U kemm nafas il-buttuna create. Nistenna ftit sakemm in-notebook tiegħi jissettja ruħu. U l-notebook tiegħi huwa jkun lest. Alright, u notebook hekk jidher li huwa lest. Xi ħaġa tajba li għandu l-klass notebook li once li inti ħloqt il-klass notebook tiegħek ġo fih stess se jkollok noti dwar kif inti tużah. Alright, jiġifieri jekk wara dis-session inti se tmur tipprova toħloq. Il-notebook tiegħek se ssib ġo fih stess se ssib noti dwar x'għandek tagħmel f'kull section li hemm. Allura huwa pjuttost helpful u user friendly minn dak il-lat ukoll. Alright, ħan nuri ftit. Hawnhekk għandi buttuna li bija niftaħ nara d-divider zara. Right, jekk jiena nerġa' noħroġ minn din is-section għax din ġieli ikolna nitfixklu fija. Right, telaq li dak il-dividers li kelli fil-ġenb, kull ma rrid nagħmel hawn buttuna xkejkna hawnhekk u niftaħ in-navigation panel u nista' indur ġon notebook tiegħi. Tajjeb, by default għedna li kollu dawn it-tliet spazji, collaboration space, content library, it-teacher only section. U hawnhekk qed jidher isem ta' student għax se jkolli l-istudenti kollha kemm niżlin hawnhekk aħna f'dan it-tim billi huwa eżempju għandna student wieħed biss, studenta waħda biss, right? Però kieku għandi iżjed studenti se jkunu niżlin hawn isfel. Tajjeb? Issa. Hawnhekk ikolli il-welcome page mela kieku jiena nista' nikteb jien naf welcome to Miss Wendy's classroom. U nagħmel xi nota lill-istudenti forsi hawnhekk billi din hija l-page li dejjem se tinfetaħ. U tidheri l-ewwel nista' ninforma lill-istudenti li jekk se jkun hemm xi news li rrid nagħtihom jiena se npoġġihom hawnhekk. Alright? Ħnaddi ftit biex nispjega kull spazju li jew fin-notebook, alright? L-ewwel section hija l-collaboration space. Il-collaboration space hija section li jistgħu jaċċessaw l-istudenti kollha. Jistgħu pereżempju jiddiskutu xi topic li tagħti l-allieva jew jiġbru xi materjal li jkunu qed jirriċerkaw. Mela l-istudenti se jżidu l-kontenut huma, mela għandna spazju fejn kulħadd jista' jikkontribwixxi. All right? U xi ħaġa tajba li għandu l-collaboration space li meta jiktbu l-istudenti jidher isimhom l-allieva tista' tara isimhom maġemp il-kitbiet tagħhom. Allura l-allieva faċilment se tista' tara u żomm daqsxejn you can supervise min qiegħed jipparteċipaw minn li. Fil-fatt allura dan l-ispazju tajjeb ħafna l-group work jew biex inti tħaddem xi tip ta' attività fejn l-istudenti jridu jikkontribwixxu kollha f'daqqa jiena, qed nagħmlu riċerka bħala klassi xi proġett żgħir ta' riċerka
u nagħti instructions lill-istudenti biex il-links kollha li nsibu jew il-materjal kollu li nsibu flimkien ma' stampi, eċċetera, inpoġġuh kollu hawnhekk. Dak il-każ kull ma jkolli bżonn nagħmel li noħloq paġna ġdida hawn nisfel għandi bottuna. Plus page, alright? Mela jiena fil-collaboration space. Se noħloq section ġdida. U se nsemmiha science project per eżempju. Alright, għattarawa taħt il-divider tal-collaboration space inħol itli din il-page ġdida science project. Jekk forsi nistgħu nuru eżempju. Right, jiena kull ma għamilt sħalt fil-view menu għaw fuq u għaf għastir buttuna show waters. Jekk jikteb xi ħaġa xi ħadd ieħor hawnhekk se jidher ismu. Mela l-għalliema u anki tajjeb għall-istudenti stess li biex anki tinħoloq e-learning conversation tajjeb li jaraw min qed jikteb xiex. Right, ġifieri il-vantaġġi huma kemm għall-għalliema u anki għall-istudenti. Ma nafx dan jela tistax. Mela san nerġaw nerġaw għalija fil-każ. Diħla fil-għata. Għetidum biex jitta. Ma important. Mela sissa kull ma minna użajt il-collaboration space l-loq page dida billi għafast il-plus minna un isfel dawn il-page jizzista jkollok minnum kemm trid. Ħalt fit-tab view għaw fuq u għed nagħmel show water. So dejjem infakkar li għadni ġol MS Teams, ma mort imkien iżjed, alright? Ġifieri anki għall-istudent, forsi wieħed jista' japprezza kemm hu faċli li jużah l-istudent. Għax baqa fl-istess app, alright, fil-fatt qed naraw dak li qed tikteb Daniela u qed jidher isimgħukom. Alright? Mela. Mela dak huwa l-collaboration space. Kif diġà għadt, thank you Daniela, kif diġà għadt, hawnhekk ħajkollok din is-section li fiha noti dwar inti kif tista' tuża l-collaboration space. Alright? Daw kumbat kun tista' tneħħihom, imma l-issa segħem inti tidra tużahom u l-istudenti għadhom mhux qegħdin jużaw tista' tħallihom hemmhekk. Se jkollok ukoll il-content library. Għaniklikja ftit fuqu. Hawnhekk tissib in-nota tal-content library x'tista' tagħmel bih. Right? Kull darba nnotaw li once li jiena bdilt is-section hawnhekk on the right qed jinbidel ukoll, right? Dan qisu resource box tat-teacher. Hawnhekk it-teacher tista' tpoġġi l-materjal tagħha li trid tagħmel available lill-istudenti bħal jien naf noti, worksheets, assignments, powerpoints. U l-istudenti jistgħu jaraw dak kollu li tpoġġi l-għalliema hawnhekk. U jikkupjaw iktar il-qudiem anke jistgħu jikkupjaw ħaġol notebook tagħhom. Però fil-verità laqas huwa neċessarju ma tista' ssir. Għax l-istudenti dejjem se jibqalhom aċċess għalih minn hawnhekk, alright? Għall-istudenti din hija read-only section, ġifieri moħħok mistrieħ li jekk poġġejt nota, l-istudent ma jistax ibiddilha. Alright? Da jista' jżid, la jista' jnaqqas, alright? Għax għall-istudenti din hija read-only section. Allura hawnhekk qisu forsi tista' xeħħu ftit ma' dak l-ispazju li kellna fl-ilern fejn inti kont ittella l-materjal u tagħmlu available għall-istudenti. Ok? Ħanaddi issa fuq l-individual notebooks. Hawnhekk kif għadd għandi notebook ta' studenta b'dawn is-sections li mbagħad wieħed jista' juża. L-għalliema se tkun qed tara lill-istudenti kollha tagħha kollha l-lista tal-istudenti. L-istudent s'intendi jara l-parti tiegħu biss bħala individual notebook, jara s-sections l-oħrajn kollha
imma jara hawnhekk ismu biss. Kull student se jkollu notebook tiegħu u jista' jaħdem ġo fih. Hawn ukoll it-teacher only section li s'issa din ma semmejtiex, it-teacher only section huwa spazju privat għall-għalliema. Fejn ibis tista' tara dak li jkun hemm. Mela jekk jien qed nipprepara materjal pereżempju għadu mhux komplut nista' npoġġi hawnhekk. Right? Jew materjal li għalissa m'għandix bżonn nuri l-istudenti, m'għandi ftit ħin fuq idejja, u l-materjal se nibda nippreparah, nibda nibnih, imma ma rridux li jarawh l-istudenti, mela mhux se npoġġi fil-content library. Għalissa għadfadal żmien għalih, pereżempju, se nżommu fit-teacher only section. U moħħu mistrih li għatmet jaraw. Right? Jekk din is-section minn meta toħloq in-notebook ma tkunx available hemm mod kif iżida. Alright? Issa ovvjament il-content library ma nerġa' mmur ftit lura li hija. Inti tista' torganizza bliema mod trid. Nista' pereżempju ngħid li ġol content library ħanżid section Alright, tal-Malti. Mela kull ma għamilt tikklikjajt fuq il-Content Library. Alright, għafast New Section u ħanżid oħra għas-Science, per eżempju. Mela lill-istudent qed ngħinu għax imbagħad l-affarijiet tal-Malti se noħloq pages ġos section tal-Malti mela qbist fil-kolonna fit-tieni kolonna issa u għal tas-Science se noħloq sections għal tas-Science. Dejjem inżid paġni ġodda. U nista' nagħmel hekk għal kull suġġett. Dan għal jkun sta għalik bħala għalliema imma li tiddeċidi inti kif tagħmilha. Tgħid li jiena forsi tal-Malti diġà għandi sistema oħra kif naħdem, mela m'għandekx bżonn nas-section hawnhekk, right? Jew tista' torganizza fil-content library bit-terms, term 1, term 2, jew bix-xhur, jew bil-ġimgħa. Huwa f'idejk kif tqassam ix-xogħlek għan bad once li inti tibda tużah tibda tinduna kif inhu l-aħjar mod li tħadmu inti. Alright? L-istess bħal ma għamilt fis-suġġett, mela jiena ħloqt is-suġġett Malti u ħloqt is-suġġett Science, bħal ma diġà għamilna anke fil-collaboration space, minn hawnhekk nista' nżid il-pages, right? U xi ħaġa tajba li għandu wkoll se jkolli paġni differenti, li week 1 pereżempju nista' nagħmilha sub page ta' section ta' fuqa. Mela hawnhekk għandi għan title page, nsemmuha term 1. Alright? Taħt term 1 tarawha f'daħlet li tiżjed il-ġewwa għandi dawn is-sub pages biex dejjem iżjed inżid l-organizzazzjoni tiegħi. Jekk ħadd żballu ma ridtix hemmhekk, kemm nerġa' nikklikja dejjem qed nagħmel right click jiena u nagħmel promote sub page u dik toħroġ waħda l barra terġa'. Alright, jiġifieri huwa mod faċli ħafna kif inti t-organizza. Wendy, għan waqfek ftit għax hawn xi mistoqsijiet dwar il-collaboration space. It-tfal jistgħu jtellgħu xi stampi u links fil-collaboration space. Tista' turihom naqra u xi ħadd saqsa biex jekk tistax tkabbar naqra l-iscreen għax ma jistgħux jaraw ħċar. Forsi tkabbar naqra. Mela. U ħaġa oħra x'kien hawn minn saqsa wkoll, jiena dħalt fil-collaboration space ta' Wendy għax aħna qegħdin fl-istess team. Ekku. Ġifieri kemm l-allima kif ukoll l-LSI jistgħu jużawh flimkien da. Issa li se nagħmel mela minħabba li tlabtuni biex inkabbar. Hawnhekk għandek l-option u dejna tkun tista' tagħmilha xorta. Se nagħmel open in browser, right? Mela minn hawnhekk mhux se nibqa' ġod Teams imma biex naraw fuq screen ikbar se mmur fil-browser. Alright? Mela ħanibdew minn hemm u hemm l-option ukoll li tiftħu fl-app, però jiena se niftħu fil-browser issa.
nixxer jaftit l-screen. Awxa, t-saqsa u koll, is the notebook read-only for students? Kif diġa semmejna il-notebook għandu il-content library li huwa read-only, alright? Fil-collaboration space ovvjament mhuwiex read-only għax l-student iridu jiktbu u fl-individual notebooks l-student jista' jikteb ukoll. Tintendi dak huwa l-iskop li l-student jikteb fin-notebook tiegħu. U xa tisaqsi, how do you transfer from teacher only to content library? Tokka se nurruhom, ta'. Eżatt. Mela, għanerġa nixxerja ftit il-browser issa. Aw mistoqsija sakemm titella l-browser. Will the LSC be able to view her student's notebook as well? Iva, alright, jekk hija owner tat-team u qed taħdem ma' teacher, Iva tkun tista' tara l-notebook tal-istudenti. Mela, right, postek kabbar naftit. T-t-t-xerja l-screen. L-screen su post ija t-xerja. Ok, yes. Mela. Mela, il-collaboration space. Għanerġaw morru f-tittura li. Fejn kienna science project, right? Mela, hawnhekk l-student jista' jikteb, right? Se jkun qisu qiegħed juża prattikament word processor għax jista' jagħmel insert hawnhekk. U jista' jtella stampa li jrid, right? Insert picture. U jdaħħal l-istampa li jridu. Minn barra stampi jistgħu jtellgħu xi links, pereżempju, audio. Jista' jdaħlu sound ukoll. Ok, għandek link. Jpoġġi il-website jew jista' jaqbad u jagħmel paste ta' xi link li jkollu hawnhekk, alright? Issa li xtaqt nuri għamilna ħatal għall-liema. Għanerġa' mmur lura ftit fil-content library. Tajjeb. Se noħloq page ġdida. Se nsemmiha handout. Ok. U hawnhekk se nuri kif l-għalliema tista' użawni għal xi raġuni. Teħed, mela. Ħloqt section li jisimha handout u jiena bħala liema għandi handout li rrid ngħaddiha lill-istudenti nagħmilha available għall-istudenti, alright? Kull ma se nagħmel insert minn hawn fuq insert file. U għandi żewġ options. Iżda jew indaħlu bħala attachment bħal ma nirċievu fl-email li mbagħad l-istudent irid jagħmel double click ġo fih biex jiftħu. Imma nista' indaħħal file printout jiena. U jiena fil-fatt se nagħżel din. Mela file. File printout u ħansib fejn qiegħed il-file tiegħi. Tajjeb. U għandi Nażel worksheet.
fi għandi. Nistennew ftitza kemm tiġi. Kull handout tiegħi se ssir parti minn dan il-notebook. Alright, issa f'dar każ qed hemm dawra. Il-handout tiegħi imma saret parti minn notebook, alright? Mela jiena flok qatt nibgħat din il-handout by email. Alright? Għandi mod kif ngħaddiha lill-istudenti u nagħmilha available. Ovvjament se ninforma lill-istudenti idħlu fil-content library. U s-emmek s-sibu n-not il-ġodda ta' din il-ġimma, per eżempju. Tajjeb? Mela dak huwa mod faċli ħafna jekk nista' nerġa' nuriha. Nagħmel handout tu. Kull ma tnagħmel noħloq page ġdida. Bqajt fil-menu insert, insert file u nerġa' nagħżel insert file printout. Right, dan huwa biss eżempju. Għandi handout ta' matching per eżempju. U se npoġġi hawnhekk. U l-istudenti għandhom aċċess għalija. Alright? Issa innotaw li meta qed indaħħal handout jiena, alright, saret li isa' parti mid-dokument. Ħadd idaħħal handout għandu wkoll attachment l-istudent. Alright, li jista' jiklikja fuqu u jissejvjah fuq il-kompjuter tiegħu biex imbagħad jipprintjah ukoll jekk irid, jew iżomm kopja tiegħu għal future reference. Mela dak huwa mod wieħed ta' kif nista' naħdem. Ammur ftit fit-teacher only section. Alright? Jiena nissuġġerixxi li xi ħadd li jkun għadu qed jibda juża l-class notebook u qed jipprepara xi ħaġa din tagħmilha fit-teacher only section għax hekk moħħok mistrieħ tista' tesperimenta ftit li ħadd ma qed jara. Tajjeb? Mela jien se noħloq page ġdida. Mux nsemmija. Little Pigs, per eżempju. Alright. Għandi studenti li, se nagħmel magħhom l-istorja ta' Three Little Pigs. Allura se noħloq ilhom paġna fuq hekk. Għandi bżonn ninżidilhom video, sa fil-każ tiegħi. Video diġà sibtu jiena. Alright, naf li mu. Għanem li bilom nota, watch this video. Poġġejtilhom il-link tal-video, mill-ewwel il-video daħal bħala parti mill-page. Alright, mela l-istudent se jibqa' hawnhekk u jara l-video. Jekk nipplejja l-video mhinix sejjer fil-YouTube imadni hawnhekk, nista' narah. Alright. U nistgħu wkoll inżid xi biċċa xogħla l-istudenti. Alright? After watching the video. Ħadtilhom note after watching the video, please work out the following. U issa se nagħmel insert file printout u se ndaħħal. Se ndaħħal handout. Bħala printout. U għandi l-biċċa xogħol kollha li ridt nagħti lill-istudenti. Naraf ftit il-menu tal-ġemp għalli naraw aħjar. Sa tinsewx jiena iż-żum jgħid, ħanerġa' noħroġ ftit il-barra biex ix-xogħol jidher aħjar. Alright, għandi l-video bil-handout qed nibnilhom kollox li għandu x'jaqsam ma' din l-istorja kollox f'paġna waħda. Alright, nista' nżid iżjed maħħadin u ma kemm jiskrolja u jinżlu l-isfel. Alright, però x'aktar jekk inhu task żgħar mhux se jkollok ħafna affarijiet, anzi nissuġġerixxi li ma tpoġġix kollox f'daqqa.
Issa x'sej jagħmel bija l-istudent sa nruh fil-pass li jmiss. Number one, il-biċċa tax-xogħli għalesta. Alright, għandi l-video u l-handout. Semmur fuq il-page li għandi. U din issa ma rridx inħallija fit-teacher only section. Imma rrid nitfaħħa fil-content library. Se nagħmel move or copy. U ħandaħħalha fil-content library. Issa fil-content library titlobni biex nażel section. U għażilt copy jiena. Alright, ma issa jekk immur fil-content library. Għandi l-page ta' 3 little pigs hawnhekk. U l-istudenti jistgħu jidħlu hawnhekk u jaċċessawha. Alright? X'se jagħmel biha minn hawnhekk l-istudent se jaħdimha ovvjament. Jista' jew l-istudent jidħol hawnhekk u jisiba fil-content library. Però kif għedna l-content library hija read only, allura se jkollu joqgħod jikkupjaha hu. Imma għal min jiftakar fis-session l-oħra aħna orejna li inti tista' tagħti assignment. U fil-fatt se nagħtu assignment minn ġol class notebook. Mela ħloqt il-page fit-teacher only section, kull ma għamilt tfajt kopja tagħha fil-content library, issa ħammur lura fit-team Mela, semmu l-lura fit-team. Għan iċċeri għaftit fit-teams. Jena l-ek xtaqt li nibqa unnek fit-team, għax kiku ma kienġi kolli għalfejn nidġi l-lura, ma biex nkabbar kellna mmurru fil-browser. Mela, ġejt l-lura fit-team. Semmu l-fl-assignment step. Nistenna ftit sakemm jiġi. Mela għandi kollox lest fil-class notebook mill-assignment kull ma se nagħmel bħal ma minn naf session 2 se nagħmel create assignment. Bħala title se nsemmih the 3 little pigs. Kan daħħal l-instructions, right? Issa, hawnhekk irid nogħod attenta. Se nagħmel add resources, right? Ir-resorsa tiegħi fejn qiegħda? Qiegħda fil-class notebook. Forsi ġilu nnotajtu li meta tmur tissettja assignment ikollok l-option il-class notebook diġà dejjem kien hawnhekk. Se nagħżel class notebook jiena naf fejn qiegħda l-worksheet tiegħi qiegħda fil-content library. Dal-kas qiegħda fis-section Malti, ma kieku idealment u fis-section tal-Ingliż. Se naf fas di three little pigs u attach. U issa l-student se jsib din il-page fin-notebook tiegħu, però il-OneNote, il-class notebook qed isaqsini f'liema section trid poġġielu. Ovvjament se mpoġġielu fis-section homework. U nagħmel dan. Hawnhekk ara diġà qed jindikali li students are going to edit their own copy. Jekk irrid bħalma minna l-assignments l-istess affarijiet baqgħu jgħoddu, right? Jiena nista' nagħmel id-date ta' meta nissettija due date, nista' nżid rubrik, kollox għadu l-istess, il-features tal-assignment baqgħu hawnhekk. U jiena se nagħmel assign. Allura l-student qed jidhirlu dan l-assignment ta' di three little pigs. Ovvjament l-student irid jidħol u jaħdmu. Ok, issa dik se nuruha wkoll kif l-student jidħol u jaħdmu. Però għalissa se nibqa' hawnhekk qabel naqleb għall-account tal-student u nuri eżempju ieħor li huwa ftit iktar tajjeb għall-kbar u xejn nirrevedu, nerġa' nirrevedi kif ħloqt dan it-task jiena.
All right. Mela, ammur fil-class notebook. Mela, għanerġan i-share jalkom ftit il-browser fej kontet naħdem fil-class notebook. Okay. Suppost ijat jider fuq l-screen staqom issa. Oh, namel eżempju ieħor, right? Biex nerġa' nfakkar din kif għamilta. Mela fit-teacher only section ħanoħloq paġna ġdida minn hawn isfel fejn hemm il-plus page u se nsemmiha frog life cycle pereżempju. Alright. Se nitfalhom video lill-istudenti tiegħi. Sajna kien diġa għandi l-link tal-video u l-esta. Right. Sabilli dawn huma studenti ikbar, it-task nista' nvarja ftit jiena. Se nikteb. An interesting fact about frogs. Right. Mela qed nitlob il-studenti li jaraw il-video biex nkun naf li veru raw il-video mill-video se jiktbu li xi ftit fatti li jkunu tagħmlu. Okay. Għandu wkoll il-faċilità jekk irrid li ndaħħal xi handout l-istess bl-istess mod, right? Malma għamilna l-ewwel billi nagħmel insert file u file printout jekk għandi xi handout relatata. Alright, jew nista' nagħmel available għal min irid jaħdem iżjed. Wendy, għan waqfek ftit għax hawn xi mistoqsijiet. Jekk hawn mistoqsija jekk jistgħux itellgħu PowerPoint fil-Content Library. Iva, nistgħu nagħmluha wkoll. Mela jiena kelli minn flok handout hawnhekk kelli stampa. Alright. Li daħħalta. Mela l-istudenti tiegħi nista' nitlobhom jillabeljaw li dan id-diagram kull ma għamilt insert picture u tellajt l-istampa tiegħi kelli handout li kienet f'forma ta' stampa, right? L-istess kieku jiena għandi PowerPoint. Nagħmel insert file. Dak il-każ trid iddaħlu as attachment, all right? Il-PowerPoint biex trid tidħollok bħalma daħlet il-handout. Insert as attachment se nsib il-file li għandi bżonn, all right? Jekk kienu PowerPoint. Dak il-każ tiegħi m'għandix PowerPoint relata ta' mas-suġġett. Daħħalt PowerPoint li għandi fuq id-desktop imma se tiġi tidher hawnhekk bħala attachment, all right? Tu għaftit ċans biex tiġi fejn. U tiġi hawnhekk l-istudent kemm jagħmel double click minn hawnhekk u jiftaħha. Mela jnis li għandi page li ġo fija qed niġbor ir-riżorsi kollha li huma relatati ma' dak li għandu bżonn l-istudent. Right? Stajt ukoll jiena bħala li ma daħħalt link għal xi website. Alright? Nista' nagħmel insert link hawnhekk u ndaħħal il-website li rrid jiena. Nista' naqbadu nippejstja jekk hemm xi website. Irrid nagħtihom.
il-ktiba, per eżempju, nistanki ċaġa ħelwa li għandu jgħani nistan daħal audio. Rekul ma namen, insert audio. Issa jiena bħalissa diġa qed nuża il-mic magħkom. Okej. Imbagħad tafas ir-record button u tista' tirrekordja l-messaġġ tiegħek. Nagħmel stop u recording ġie hawnhekk. Okej, jekk l-istudent jiddabil klikkja jagħmel double click jista' jisma' sound tiegħi. Mela l-instructions tajt tagħtomlu forma ta' sound u hawnhekk se nilħaq il dawk l-istudenti li ma tantx iħobbu jaqraw l-instructions. Alright? Bl-istess mod nista' nitlob lill-istudent li jdaħħal li audio. Stajt hawnhekk flok write an interesting fact about frogs or record yourself saying a fact about frogs. Right. Se ssir daqs iktar interessanti għall-istudent, mhux dejjem neġiġulu li jikteb. Alright, kull ma jrid jagħmel jidaħħal is-sound tiegħu bħal ma għamilt jiena hawnhekk, u anke jgħallibna l-għalliema mhux dejjem taqra u dan imma tista' tisma' lill-istudenti wkoll. Alright, anke fil-każ ta' studenti żgħar tista' forsi tindikalhom biex daħlulek recordings ta' partijiet minn ktieb pereżempju li ta' tindikalhom inti, allura dejjem qiegħed tisma' il-qari tagħhom qajt tissegwih xorta waħda l-qari tagħhom u minn ġimgħa l-oħra se jkollok ukoll proof ta' kemm qed jinbidel il-ħiliet tal-qari tagħhom. Ġifieri hemm ħafna modi differenti ta' kif inti tista' tużhom dawn il-features li hemm. Se jippermettulek tagħmel ħafna affarijiet li forsi qabel ma stajtx tagħmilhom. Alright? U jew qabel stajt tagħmilhom minn apps differenti, issa għandek kollox ġo app waħda. Okej? Issa ħanaddi biex nuri ftit. Innaħa tal-istudent, kieku l-istudent x'jagħmel jidħol fil-notebook tiegħu u jsib ix-xogħol. Qabel xejn ħanaqbdu din il-paġna tal-Frog Life Cycle u nagħtuha bħala assignment lill-istudent. Mela ħanerġa' mmur lura. Nixxerja Teams. Okej. Mela, nerġa' niġi fit-tab assignment, alright? Nistennaw ftit sakemm il-paġna tiġi tidher kif irridu aħna, alright, create. Se nagħti assignment mela dik il-paġna li jiena ħloqt tal-Frog Life Cycle. Trid tkun sintendi kkopjata fil-Content Library. Għall-imbagħad mit-teams inkun nista' nissajnja. Se nagħmel assignment. Create. Create an assignment. Darba se nsemmu frog. Fil-verità instructions mhux li għandi bżonn nagħti ħafna x'ġob dokument tal-class notebook diġà spjegajt x'irid isir. Se nagħmel add resources. Tuħdaq xejn ċans. Il-class notebook kif għadna diġa qiegħed hawnhekk. Jiena naf li n-nota qiegħda fil-content library. Alright, qiegħda ftit ċans ħalli jsibilna.
Merġa niprofa nagħmilha. Mhux qed jirnexxin insiba minn hawnhekk. Mela tu niftit ċans talli nerġa' nipprova nagħmel għandi meantime Daniela jekk hemm xi mistoqsijiet. Iva, għaw ħafna mistoqsijiet dwar id-differenza bejn xogħol fuq dan u xogħol fl-assignments feature. Dan huwa tajjeb għax bħala jekk għandkom xi PDF li tridu l-itfal jaħdmu fuqha, through il-class notebook jistgħu jekk tibatulhom bħala assignment jistgħu jaħdmu fuq il-PDF stess. M'għandhomx għalfejn jipprintjaw il-PDF. Eżatt, se nuru għax kien nidħlu bl-account tal-istudent, tajjeb. Ġifieri hawnhekk il-PDFs li ntellgħu fil-class notebook it-tfal m'għandhomx għalfejn jiddawnlowdjawha, jipprintjawha u jtellgħuha jerġgħu. Ok, ħajkunu jistgħu jikdbu fil-PDF li bagħtitilhom l-allema. Il-fatt issa li se nagħmel se nuri kieku l-istudent jidħol kif se jsir dawn it-tasks li tajni ħadd. Infatt qed nidħol bl-account tal-student biex fil-class notebook. Aw mistoqsija, are the children notified that there is a new upload in the class notebook? Issa, fil-fatt, għalhekk aħna qegħdin nuru li inti t-task tagħmlu fil-class notebook imma mbagħad tagħdih bħala assignment, għaliex fil-class notebook meta inti żżid xi ħaġa l-istudent ma jiġix notifikat. Mentri jekk iżżid xi ħaġa u ttellaħħa bħala assignment mit-Teams, l-student jirċievi notifika bħal ma jirċievi s-soltu fit-Teams. Alright? Ġifieri l-student imbagħad se jkun notifikat bl-istess mod ta' bħas-soltu meta t-teacher tagħti assignment li tidirlu fiċ-channel jkollu notifika hawn fuq. Mbagħad kemm jidħol u jagħmel l-assignment. Tista' terġa' tirrepeti kif ittella PDF u mbagħad toħloq l-assignment. Okej. Rajt fil-fatt ara hawnhekk tellat in-notifika li hemm l-assignment ta' dik trilet il-pigs. Alright? U l-student jista' jidħol fiha. Issa ħanerġa' mmur ftit lura fin-notebook biex nuru kif indaħlu l-PDF. Alright, però jidher li hemm xi problema fl-internet connection u mhux qed jirrifrexxija l-notebook, però hija problema biss tal-internet minn ħadd ijaj.
Se nagħmel il-view assignment minn hawnhekk. Qisu aħna l-student, all right? Għadeba student view għalli naraw għapal l-student. Mela l-student daħal fl-assignment u se jsibek. Mill-ewel se jmur minn hawnhekk se jmur ġol class notebook. Ġifi mhux irid joqgħod jiftaħ il-class notebook hu għax telagħtlu n-notifika tal-assignment, l-student jidħol fl-assignment u mill-ewwel jekk jikklikja jinfetaħlu l-class notebook. Ġifi mhux irid imur joqgħod jifittexu ġos sections fil-class notebook. X'in jikklikja se jinfetaħlu l-class notebook u jkun jista' jagħmel it-task tiegħu. Alright. Nistennew ftit. Sakemm jidħol. Xi ħaġa żgħira, it-tfal ikunu jistgħu jaraw tagħhom biss. Fi class notebook u xek kundi. Iva, kull tifel jara notebook individuali tiegħu biss. Right, issa il-class notebook li għandu tajjeb li l-student jista' jikteb fuq dan id-dokument pereżempju li tellajt jiena. Żgħu jien ma tidher li hawn xi problema fl-internet, allura qed idum ħafna biex jinfetaħ. Waħda l-kamera minn naħa tiegħek? Mhux qed nisimgħu akkit. Forsi tiltu waħda l-kamera minn naħa tiegħek. Nipprova iva. Mistoqsi oħra li kien hemm relatat mela qalet qabel Daniela u enti. LLC. Tista' tara VLC żej bidu view the teacher only tab. Dika tkun trid l-allema iżżid l-LSC f'dik is-section. Hemm mod kif iva naraw kif itteb ukoll. Skużawni għax kelli nerġa' noħroġ nerġa' nidħol. Nipprova nħaddem il-parti tal-istudent biex nuri kif l-istudent se jaħdem ix-xogħol tiegħu. Imbagħad anke nkun nista' nuri kif l-allema se tikkoreġi x-xogħol tal-istudent. Okej, naħseb li irnexxieli. Ħanixxerja ftit il-browser għax ix-xogħol tal-istudent se nkun qed nuri minn hemmhekk. Okej. Jiena hawnhekk qed nidħol b'account ta' student. Li għandu n-notifika hawnhekk tal-assignment ta' three little pigs pereżempju se jagħmel view assignment. Se nerġa' nfakkar jiena qed nagħżel li nuri li meta l-allima tagħti xogħol mill-class notebook permezz tal-assignment minħabba
li il-notifika, li l-istudenti kun notifikat. Jekk fil-class notebook tissetti ja homework, just toħloq il-pagġna li għamilna, per eżempju, aħna ta' 3 little pigs, l-istudent ma jkunx notifikat bl-ebda mod. Trid inti tinforma jew tibatlu email. Allura bl-assignment hija pjuttost faċli biex l-istudent ġi notifikat u anke għandek mod kif imbagħad tikkoreġih u żżomm rekord tal-grades kif rajna f'session 2. Mela bħala student ħa niftaħ il-worksheet li bagħtet l-allema fil-one notebook, fil-class notebook. Nistennew ftit biex il-paġna tinfetaħ kif suppost. Għaret minn l-student se jidħol jara l-video. Imma mbagħad xi niġu għal din il-worksheet kif se jaħdimha, hawnhekk għandi draw feature. Alright. Se nagħżel kulur. U se nqabbel. Alright. Pink ma pink. U jagħmel ix-xogħol li hemm bżonn. L-student jista' jkun li f'każ ta' studenti ikbar bħalma kellna pereżempju dak it-task tal-frog fejn kien hemm jagħmel il-labeling, l-student jista' jittajpja wkoll, right? Minn hawnhekk. Jista' jittajpja, fir mhux ipendi biss. Imma jista' jikteb. Alright? Meta l-student lesta x-xogħol tiegħu se jagħmel close u jagħmel handin. Din l-istess bħalma rajna darba l-oħra fl-assignment. Tajjeb? Hawnhekk jidher li l-xogħol huwa handed in, se jagħmel back. Se mmur lura fit-Teams mela biex issa nuri bħala għallema kif se tagħti feedback fuq dan ix-xogħol. Ġejt lura fit-tim tal-għallima. L-għallima taf x-assignment stat, intendi, jek tkoll f-assignment. Alright. Dan li diġa ġi assigned, the three little pigs, hemm xi ħadd li diġa għamlu x-xogħol. Alright. Din l-istudenta tidher li huwa turned in mela ħad tikklikja fuq u l-allema. U se jinfett kieda x-xogħol tal-istudent. Alright, jekk tara ix-xogħol kif ħadem l-istudent, tista' anke tagħżel li tħalli xi kumment hawnhekk, jew kellha tista' tagħti l-feedback hawnhekk. Kompleta fil-worksheet biex maħtuma kollha. Ok? Tistanke dal-liema minn insert se nagħmel stickers. L-istess bħalma b'mod tradizzjonali. Indaħħal sticker, nista' nagħżel sticker minn hawnhekk. Tajjeb ukoll insemmu li hemm xi wħud mill-stickers li jistgħu jiġu personalizzati, bħal pereżempju din. Ok, u naħseb. U nalaqa, u l-sticker se tiġi se tiġi doppja. Ok, għax jina għafasta darbti. Tajjeb, jekk l-għalima l-esta minn dan kollu tagħti il-feedback, daħlet l-sticker se naħlas return. Jekk trid l-għallima wkoll minn hawnhekk stess kieku għandi iżjed studenti
kem niklikja fuq il-vleġġa saħna għanna student wieħed dan it-tim. L-lema tista' tiklikja fuq il-vleġġa u tara x-xogħol tal-istudent li jmiss. U beqgħet hawnhekk. Right? Meta rat ix-xogħol ta' kulħadd u lesta se tagħmel close. Tajjeb ukoll li ninnotaw li hawnhekk għandek il-history tista' tara xogħol ġie assigned l-istudent raħ. L-student għamlu u inti r-ritornajtu. Ġifieri għandek kollox organizzatu kollox miżmum, rekord ta' kollox miżmum hawn. Alright? Se nagħmel close u x-xogħol lest. Il-vantaġġ li għandek li qed nuża l-assignment feature allura fil-grades għand ir-rekord ta' kollox. Alright? Però bl-istess mod, fil-class notebook, jekk nista' nerġa' fil-grades għand ir-records ta' kollox, right? Ta' kulħadd. Jekk nista' nerġa' mmur ftit lura fil-browser, l-għallima kieku ikollha x-xogħol tkun qed tara l-istudent ix-xogħol tal-istudenti kollha. Tinsewx li jedna l-għallima għandha aċċess għal notebooks ta' kulħadd. Issa x'se jagħmel l-istudent biex jara x-xogħol li korreġitlu l-għallima bħal ma wrejn għad-darba l-oħra fil-completed assignments jidħol fit-task li tagħtu l-għallima u hawnhekk qed jara l-feedback jekk jidħol fid-dokument se jsib anka l-sticker li poġġitlu l-għallima. U dejjem qed jagħmel kollox kemm l-istudent u kemm l-għallima minn ġol MS Teams. Alright? L-għallima minnaħa tagħha fil-MS Teams u fil-class notebook qed tara x-xogħol ta' kulħadd. Għanwaqfek ftit, Wendy, għax kienu xi mistoqsijiet simili. Qed ikun hawn mistoqsijiet fuq il-PDFs meta tellaħħom fil-notebook biex imbagħad tikkrea assignment fuqhom. Il-kitba tiġi fil-ġemp. Jista' jikteb fuqhom l-istudent. Eżatt, tista' terġa' turjom dik il-biċċa? Mela le. Mela. Nħammur fil-Content Library. Ġo science, sajjeb. Nagħmel page ġdida. Nagħmel insert file printout. Din m'hemmx għalfejn nur jagħmel parti tal-istudent. Jekk jien nidħol fid-draw għax din il-feature anke t-teacher għandha, right? Jekk jien nidħol fid-draw nista' kemm. Impenġi. Imma nista' anke nikteb. Right? L-istudent għandu l-faċilità li jbiddel il-font l-istess bħal ġewwa document. Alright, jibdel il-kulur, etc. Alright, kif wieħed qiegħed jara l-istudent jista' jeħe anke jikteb fuq il-worksheet. Tajjeb? Ok, jaha, mhux kien hawn ħafna mistoqsijiet fuq l-istess ħaġa.
Mela, jekk nista' nuri ftit il-class notebook minna ħabbat tal-istudent, ċe minna ħadd teacher qed tara fuq l-istudent, it-teacher tista' tidħol ġol class notebook tal-istudent billi tmur fis-section homework. U hawnhekk se jkun qed jinbniela portfolio bix-xogħol tal-istudenti kollu f'daqqa. Imbagħad tidħol minn student għal ieħor minn hawnhekk. U tara dejjem tidħol fil-homework section tagħhom u tara x-xogħol tagħhom. L-istess bħala ġenitur imbagħad meta jidħol fl-account tal-istudent tiegħu mal-istudent ġifieri qed jara fis-sections diversi sections li tkun ħolqot l-għalliema. Per eżempju, fis-section homework se jsib il-homeworks kollha miġburin hawnhekk. U wieħed anke jista' jsegwi jsub il-portfolio qed jinbnilna dal-portfolio bix-xogħol tal-istudent. Bħala vantaġġi li nara li għandu dan il-class notebook huwa li kif qed ngħid hemm kollox miġbur f'post wieħed, ġifieri għandu il-content library se jkun fiha noti, l-individual notebook li se jkun fih ix-xogħol tal-istudenti, il-collaboration space li hija hawnhekk ukoll. Għandi kollox f'dan il-notebook. Hemm il-vantaġġ li għandek dan l-ispazju kollaborattiv li tista' timmonitorja u anke tkun taf min qed jikteb xiex. Din id-draw feature inħoss li għandha ċertu potenzjal, right, anke fejn niġu mhux bil-fors biex nimlew worksheet, imma forsi biex nagħmlu labeling ta' diagrams. Alright? Għandek li hemm tajjeb ukoll li tista' ddaħħal kemm PDF so anke Word document ġol notebook u tissettjhom bħala homework, allura l-istudent m'għandux bżonn joqgħod jipprinti jew jibgħat lura mbagħad batlek ritratt u trid toqgħod tara kif se tikkoreġjih. Mentri hawnhekk se ssib għandek il-mod kif tikkoreġi u anke tagħti il-feedback. U fuq kollox l-fatt li inti tista' tabbina il-class notebook ma' l-assignment feature tal-MS Teams għandek ukoll il-sistema tal-grades li qiegħda tkun organizzata għalik hemmhekk ukoll. X'naħseb xi ħaġa importanti ħafna li fil-class notebook hija li norganizzaw naħslu sistema ta' kif norganizzaw jekkux bil-sugġetti, jekkux bil-ġimgħat, jekkux bil-terms, biex iżommu prattiku kemm jista' jkun għall-istudenti. Alright? Però grazzi għall-assignment features mhux se jkollu bżonn l-istudent joqgħod ifittex il-homework għax inti se tagħtihulu tru l-assignment jiġi notifikat jidħol u jaħdem. Alright, u għandek ukoll il-vantaġġ li dak-class notebook għandek aċċess għalih minn kullimkien għax kif qatt tista' taċċessah minn Jotteam jew b'mod apparti minn Jotteam jew tru il-browser jew inkella anke tniżżel l-app tal-class notebook fuq il-laptop. Però għal raġunijiet prattiċi jekk inti qed tużah flimkien ma' Team ma jteżwel taċċessah minn ġol MS Teams. Kemm inwaqfek ftit, Wendy, please. Għax hawn mistoqsija tajba għal kulħadd. L-establishment tal-istudenti fi class notebook kif tinħoloq? Dik tinħoloq awtomatikament. Jinħoloq. Aha, tista'. Kompli kompli dan u joħloq section għal kull membru tat-team. Ġifieri tista' turikom Wendy kif qed taraw għandha section ta' għalajja per eżempju. Daw is-sections mhux inti tagħmilhom meta fil-bidu qed tissettjajt il-class notebook ura għamilu mal-members u daħħalhom l-għom. U ħaġa oħra rigward l-LSEs, Wendy. Biex ikunu jistgħu jagħmlu daw l-affarijiet bħal teacher irdu jkunu owner. Eżatt, irdu jkunu owner fit-team tagħha. Ma nafx hekk hemm xi mistoqsijiet oħrajn, jiena minn naħa tiegħi naħseb li dort il-main features tal-class notebook. Ovvjament kif wieħed jista' jimmaġina hemm ħafna iżjed dettall li wieħed jista' jidħol fih, però billi din kienet issa session ta' introduzzjoni inħoss li żammejna mal-iktar affarijiet bażiċi li wieħed se jkollu bżonn.
أو مستقصية which section needs to be used to give homework. بيش تاف الهومورك لاهيار اللي تغلقو في التيجر only. Ovvjament jiddependix tip ta' tasku jekk inti għandi handout list ta' kemm se naqbad użid f'dak il-każ immur fil-content library insib is-section li rrid intellaħħa fiha u nżid hemmhekk permezz tal-insert file printout kif għamilna l-ewwel. Imma jekk inhu task li qed nibnih bħalma għamilna ta' trid il-pig se ndaħħal homework se qawt nidaħħal video. Se naħloqlhom spaċi fejn jiktbu, se nżidxi PowerPoint. F'dak il-każ nissuġġerixxi li toħloqha fit-teacher only imbagħad mit-teacher only titfaħħa bħal ma minna l-ewwel billi nagħmel right click fuqha move or copy nażel fejn irid nitfaħħa f'dak il-każ irid nipoġġiha fil-content library, nażel is-section fejn irid indaħħalha u nagħmel copy. Alright, u b'hekk inkun għamilta available għall-istudenti. Tajjeb li nfakkar li jekk inti qed toħloq task bħal ma għamilt jiena b'dak tal-three little pigs jew tal-frog u għadni mhux komp ma mhuwiex lest, jekk inkun qed noħolqu fil-content library se jkun qed jidher hemm mill-ewwel. Mentri jekk ikun qed noħolqu fit-teacher only, ħajkun hemmhekk available għalija forsi bdejtu llum ma lħaqx lestejtu għankompli ħdarb oħra meta jkun lest nitfgħu fil-content library anke minħabba l-fatt li ġiri l-alliema jitolbuna li ma jridux jagħmlu x-xogħol kollu available mill-bidu tas-sena fil-content library. Dak il-każ dejjem naħdmu fit-teacher only imbagħad immexxu għall-content library. U ħaġa oħra li semmejtu tajjeb li jieħdu nota tagħha li meta iżżid fil-content library mbagħad tibgħatu bħala assignment fuq dik il-page it-tfal tistgħu tagħmlu available per eżempju xi video xi PowerPoint kif uridkom Wendy. Ġifieri m'hemmx għalfejn lit-tfal imorru content library biex ikunu jistgħu jaraw il-video. Mbagħad jaħdmu il-PDF through l-assignment, ikollhom kollox fuq l-istess page. Eżatt, sabiħ u idea tajba li l-istudenti sib kollox f'paġna waħda, speċjalment f'każ ta' studenti żgħar biex ma nfixxux jagħmel iktar sens li nsibu kollox ġo l-istess paġna. U anke dan allura joħodna beyond l-idea li nagħti handout. Imma qed nagħti riżorsi u mbagħad qed nessessja forsi b'handout, imma mhux qed nagħtu l-handout biss. L-idea mhux li impoġġu l-handout, imma konna ġabra ta' riżorsi li flimkien iwaslu mbagħad nagħmel assessment. U kif semmejna tajjeb nerġa' nfakkar li rigward ta' assessment hemm modi differenti kif nessessja, nista' nitlob li jdaħlu recording tal-vuċi tagħhom pereżempju. Alright, nista' nitlob li jiktbu xi ftit sentenzi dwar relatati ma' riżorsa li provdejt. Alright, ġifieri hemm diversi modi kif wieħed iħadmu. Sta għalina l-għalliema li nkunu kreattivi bil-mod ta' kif inħadmu. Ma jfissirx ukoll li kull xogħol irid jingħata bil-klass nuru. Tajjeb. U hawn mistoqsija oħra, it-tasks li jaħdmu l-istudenti awtomatikament jiġu fil-homework section tal-class notebook. Tinsewx li meta jiena fil-każ nista' nerġa' nurija, meta jiena qed noħloq assignment, mela jiena għandi paġna lesta fil-class notebook li ħanaddiha bħala assignment, alright? Se nagħmel create assignment. Se nagħmel nagħtih titlu. Homework għalissa. U minnaw jistaw ukoll jibatuh lil-tfal partikolari, m'hemmx għalfejn lill-klassi kollha pereżempju. Ekku, nagħmel add resources. Class notebook għax hemmhekk naf li qiegħda l-paġna li rrid nagħti. Qiegħda fil-content library. Right, nidħol fis-section fejn qiegħda. New task per eżempju. U nagħmel attach. Alright, hawnhekk mill-ewwel se jsaqsik f'liema section fil-notebook tal-istudent trid titfaħħa. Li inti se tagħżel u jiżen ngħidu li rridha bħala homework.
Right, tensewx fil-bidu meta s-setti għajna notebook jina għat li by default ikollok daw, mux bil-fors għalli jom emme kolla. Tista t-neħli jom għalli l-homework bis, jew għalli l-homework on notes, per eżempju. Ok? Dik għambat u għet jibda, speċi jinduna u kif laħjar li jorganizza. Għan għamel dan. Right, fi jena għazilt li jmur fil-section homework, għonek għet jindikali li jena għazilt hekk. Kif qalet tajjeb Daniela, nista by default ikun all students jew inkella niftaħ il-lista tal-istudenti u nittikja lil min irrid jien. Ok, imbagħad kemm nagħmel assign u t-task tiegħi jitlaq għand l-istudenti jirċievu n-notifika li mbagħad għedna minn hemmhekk jiftħuh u joħodhom hu fil-class notebook m'hemmx għalfejn huma jidħlu fil-class notebook biex iqalbu jsibu fejn it-task. Huma mbagħad se jidħlu fil-class notebook meta kirrit imur lura u jgħid dik il-biċċa xogħol li kont għamilt. U jfittixaw. Alright? Ma nafx hekk forsi tridu xi żidu xi ħaġa Daniela jew kif? Li hawn xi mistoqsijiet kien hekk quiz bi għadid. Naħseb hemm dik il-faċilità, però biex man Ma nifukawx l-affarijiet żammejni ja sempli xi kemm jista' jkun għandi. Però hemm il-faċilità wkoll. U tista' wkoll iżidu l-quiz bħala assignment ġifieri hemm dik il-function ukoll. Aw bosta mistoqsijiet jew aħjar pariri biex intellgħu videos qosra relatati ma' dalijiet innuru għal parents. Idea tajba ħafna, fil-fatt anke qegħdin naraw li hemm skejjel li ġa qegħdin joħolqu tagħhom stess u itwhom il-parents tagħhom. Ovvjament għandna ġa riżorsi li tistgħu tieħdu mill-website tagħna li hija digitalliteracy.skola.edu.mt qed intellgħu ta' kuljum ukoll riżorsi u idejat fuq il-Facebook page tagħna. Jiġifieri il-Facebook page Digital Education in Malta u wkoll qed intellgħu daw ir-recordings ta' il-ġimgħa u qed innippjanaw biex noħolqu iktar riżorsi. Ovvjament iva, idea tajba ta' min naħmu fuqha li ovvjament biex jirnexxielna bħala edukaturi naħmu għat-tfal tagħna irridu lill-parents ikunu on board u allura jiġu jkunu jafu kif jużawhom daw l-għodot. U fil-fatt ukoll dil-ġimgħa għamilna bosta sessions u ħankun għet namlu iktar fil-ġimgħat li ġejjin. Ma nafx hekk hemm xi ktar mistoqsijiet. Li għaw, as a KG, in which section shall I upload PowerPoints or videos? Naħseb intom bħala għalliema tiddeċiedu kif ħatqasmu il-class notebook tagħkom. Jista' jintuża iva mill-kinder ukoll u post fejn kollox ikun organizzat, ma intom imbagħad tiddeċiedu kif ħatqasmu il-sections. U tara wkoll il-bżonn għax jekk inti se tużah biex taqsam il-materjal mal-istudenti f'dak il-każ nissuġġerixxi tmur għall-file section tal-MS Teams pereżempju. Eżatt, jekk ħadd użah imbagħad biex it-tfal jiktbu f'xi PDF, per eżempju, imbagħad tistgħu tużaw. Daħlu fin-notebook, imma jekk se tpoġġi hemm tużah biss bħala repository għall-kont għall-materjal tiegħek, nissuġġerixxi li tuża għodot oħrajn. L-iskop tal-class notebook huwa li tpoġġi materjal u nagħti xogħol abbinat miegħu. Jekk m'hemmx iżjed mistoqsijiet, għalissa naħseb nistgħu bħalma minna fl-ewwel żewġ sessions ta' Monday u ta' Wednesday, minfakrukom ftit fil-website education.microsoft.com li hija website interessanti ħafna, ħafna riżorsi available għalina l-edukaturi f'education.microsoft.com. Hawnhekk se jkollok tab li hija training. Li minn hemmhekk tista' tfittex korsijiet kemm fuq dan il-class notebook imma mhux biss
fuq ħafna prodotti oħrajn tal-Microsoft u anke fuq items relatati ma' pedagogija, ma' digital, ma' digital, ma' teaching online. Tajjeb nżemm ukoll li biex tidħol f'education.microsoft.com se jkollok bżonn il-login il-username u l-password tal-iLearn jew il-Microsoft account tal-iskola tiegħek. Relatat ma' din il-paġna wkoll. Meta inti segwi dawn il-korsijiet online li inti tista' segwihom bil-pass tiegħek, hemm ħafna minnhom li huma qosra pereżempju sija sejhom nofs, hemm oħrajn ikunu itwal. Però dawn huma kollha tista' segwihom bil-pass tiegħek inti u meta jkun meta tlesti dak il-kors tista' tagħmel isu test żgħir ma jkunx aktar minn 10 mistoqsijiet. Jekk inti ġib ammont ta' risposti tajbin tingħata recognition, tingħata badge tien ti segwejt dak il-kors, all right? Fis-sistema tagħhom qed ngħid tingħata badge fil-platform stess, all right? Relatat ma' dan aħna lil dawk li jkunu attendew din is-session nibatulhom ukoll code li meta jillogjaw fil-web f'din il-website jekk jikklikjaw fuq il-profile picture tagħhom hawnhekk għandek redeem achievement code. Il-code li se nibatulek aħna tiklikja fuq waqt li you sign in, tiklikja fuq ismek, tiklikja redeem achievement code u ddaħħal il-code li se nagħtuk aħna. Se jkun code b'taħlit ta' triw numri. Once li inti ddaħlu se tingħata recognition jiżdiedlek fit-transcript ta' din il-platform stess. Se jkollok it-transcript tiegħek u hemmhekk ħajkun jidher li inti ħadd dan it-tip ta' training. Jew attendejt dan it-tip ta' training. Inħeġġiġkom tagħmlu użu minna din il-website hemm ħafna informazzjoni u ħafna minnhom dawn il-korsijiet ikunu b'videos li tista' segwi, b'noti li se jkunu utli għalik u inħeġġiġkom li tagħmlu użu tajjeb minna għaliex se tgħinkom żgur. Ovvjament il-parti ta' training hija biss parti waħda għax imbagħad hemm sections oħrajn li inti tista' tidħol fihom u ssegwi minn hemmhekk. Naħseb li jekk m'għandniex iktar xi nżidu, kitu Daniela. Naħseb nistgħu nagħlqu x'hekk sakemm m'hemmx mistoqsijiet. Li għaw fuq it-team, it-teachers jistgħu jikkrejaw it-team, il-class team, u mbagħad iżidu it-tfal later on. Ekku, għandhom jistaqsi. Jiġu li speċi t-tim toħolquhom u tibdew tesperimentaw, mbagħad l-istudenti jistgħu jiżdiedu għamil faċilità li jiżdiedu at a later stage. U dwar il-notebook qed jisaqsu jekk tkun qed tuża notebook minn browser xorta jiġi synged. Iva, x'inti notebook minn browser se tkun qed tużah bl-iLearn account tiegħek inti meta tidħol fil-page ta' online, jiġifieri se tkun dħal bil-login details tiegħek, l-istess login details li tuża għall-MS Teams. U bħal ma konna semmejna anke fl-ewwel u fit-tieni session dan huwa aċċessibbli wkoll minn office.com. Il-class notebook huwa aċċessibbli wkoll minn office.com. Iva, importanti ħafna Wendy, anke peress li bħalissa ilearn.edu.mt bħala website mhux qiegħda taħdem biex taċċessawhom dawn il-logħod idħlu www.office.com bil-ilearn account tagħkom. Importanti ħafna biex kunu nistgħu taċċessawhom u wkoll taċċessaw l-email tax-xogħol. S'intendi qed nitkellmu fuq edukaturi li jaħdmu fis-skejjed tal-gvern. Ma nafx semmejt Wendy il-feedback form tad-direttorat. Kont ġejja li hija ta'. Proset f'idejk mana. Grazzi ħafna. Proset Wendy u Daniela. Thank you. Ħanitfaħħilhom fil question and answer. Mela, qabel nagħlqu nixtiequ li nitolbu ftit il-feedback tagħkom, aħna nieħdu gost li tagħtuna feedback dwar is-sessions tagħna x'bekk inkunu nistgħu nevalwaw u anke nimprovjaw fejn hemm bżonn. Il-link għal-feedback hija bit.ly/feedbacksept, alright? Daniela żidt ta' wkoll fil-Q&A section. Nitolbukom li tagħtuna l-feedback tagħhom. Taqom. Unu ringrazzjawkom tal-li kontu għana din is-session. Kien għandna bżonn kod? Iva, jekk iridu ċ-ċertifikat għas-session, ċ
ċertifikat maħruġ mid-Direttorat ta' Digital Literacy, il-code għal din is-session huwa 3912. 3912. Għand konċas 12-il sija biex tkunu tistgħu tieħdu dan il-code, ovvjament jekk attentejtu jekk qed intgħaddu l-live session. Ma jgħodx iċ-ċertifikat għall-recording ta' din is-session. Grazzi ħafna. Mela, naħseb li nistgħu narqu s-session hawnhekk. Mi ringrazzjawkom tal-li kontu magħna.